Natukom il-lejla tajba. Min Pjazza Indipendenza fil-Belt Victoria Għawdex inselmulkom u nilqgħu l dawk kollha li jinsabu ma' qudiem magħna fuq il-paġni soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex għal din iċ-ċelebrazzjoni. Illum, ġimgħa qabel il-ġimgħa l-kbira, kif hija devozzjoni qawwija fost il-poplu tagħna, niċċelebraw it-tifkira devozzjonali ta' Marija Addolorata. L-għajnejn tal-qalb tagħna imorru fuq dik l-omm illi taħt is-salib tikkontempla lil-bina fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu. L-iben ta' Alla magħmul bniedem qiegħed imut fuq is-salib u minn hemm jagħtina l-ikbar don lill-umanità jagħtiha lill-ommu biex tkun omma. Sa minn żminijiet imbeda fil-Knisja ta' San Ġakbu hawnhekk fit-Tok ta' Għawdex tiġi ċelebrata l-festa ta' Marija Addolorata. Kull sena f'dan il-jum l-isqof ta' Għawdex jiċċelebra l-Ewkaristija hawnhekk fi Pjazza it-Tok u imbagħad normalment issir pellegrinaġġ penitenzjali bl-istatwa devota tad-Duluri madwar it-toroq tal-Belt Victoria, ħaġa illi din is-sena ma tistax issir minħabba restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija. Se nimexxi din il-konċelebrazzjoni mejjum minn sabeħ ta' saċerdoti. Ekku propju kollox jinsab lest ma' tokki ta' 6:30 se nistiednu lil kull din l-okkażjoni tal-lejla fil-waqt li min jiflaħ nħeġġukom tqumu bil-wieqfa u nsellmu lil Marija Addolorata Stabat Mater. Wieqfa kienet imbikija. Għal dan il-ħin 60 ilu minn din il-pjazza jew minn maġem din il-pjazza minn Triq Repubblika kien għaddej il-qdussija tiegħu il-Papa Franġisku fit-triqtu lejn is-Santwarju ta' Pinu. Hemmhekk huwa tagħna wkoll riflessjoni sabiħa propju fuq il-Vanġelu li se nerġgħu nisimgħu illum, Marija taħt is-salib. Waqt li nkomplu nożżu dawk il-momenti sbieħ li għexna flimkien bħala Knisja ġimgħa ilu, ejjew issa nidħlu bil-mod il-mod fil-misteru tal-passjoni tal-mulej tagħna Sidna Ġesu Kristu. Billi llum nibdew billi nikkontemplaw lill-Ommu Marija id-Duluri taħt is-salib. Flimkien mal-Kor Djoċesan taż-żgħażagħ inkantaw dan l-innu li l-Knisja tippreżentalna fil-liturġija tagħha, liturġija illi propjament tiġi ċelebrata fil-15 ta' Settembru il-festa liturġika tad-Duluri Stabat Mater. Cristu tibkija, xittajja fil-ħasra, mi ma jħox jitwejja taħħa, xita Kristu l-om jilmaħħa, f'nifet bil-mawina, għadnu mita ġensu ħati, il-ġesu Baqet miegħu f'dak imrat tal-mewta tiegħu waqt li ħarġetu ommu għajta mħabba lija ġejni nħoss dik l-itba tiegħha biex nibki biha. Fl-isfond, propju fil-bib tal-Knisja ta' San Ġakbu, nistgħu nilmħu wkoll ix-xbija devota u għażiża ta' Marija Addolorata li tiġbed tant u tant pellegrini lejn din il-Knisja ċkejkna fil-qalba tar-Rabat ta' Għawdex. L-istatwa ma nħarġitx din is-sena fuq barra, peress li mhux se ssir ukoll il-proċessjoni pellegrinaġġ bija, imma naturalment il-poplu hawnhekk miġbur madwar Marija u madwar l-isqof ta' Djoċesi tagħna, Djoċesi ta' Għawdex, l-isqof Anton Tewma li se jmexxi din iċ-ċelebrazzjoni. Fis-sem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. U tieżjes inġbarna l-lejla flimkien biex niċċelebraw xi ħaġa stramba, mara mdejqa, mara tibki. Niċċelebraw id-batija
Fl-aħħar mill-aħħar niċċelebraw parti sostanzjali mill-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil mulej kollu ħnina minna. Nitolbu maħfra fiskiet taħtijietna. Nistaqar l-Alla Li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin. U billi ħallejt mirijieti, ħtijat tiegħi, l-ikbar ħtijat tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amin. Nitolbu. O Alla, missier il-ħnina, ibnek il-waħdini fuq is-salib tagħna bħala omna l-ommu l-imqazza Verġni Marija. Għamel li blajnuna ta' mħabbita il-Knisja tiegħek iju dejjem tikber minn jum għal ieħor fl-att ta' wlieda, tiżżejjen bil-qdusija u tiġbed fiħdana il-familji kollha tal-ġnus. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nisimgħu l-ewwel lezzjoni. Ktieb ta' Bin Sirak. Il-erf ifaħħar lilu nnifsu u jiftaħar f'nofs il-poplu tiegħu. Jiftaħ fommu fil-ġemma tal-għoli u jiftaħar quddiem il-qawwa tiegħu. Jinħriġt minn fommi l-għoli u għattejt l-art bħan-nida. Tellajt fil-għoli l-għarix tiegħi u t-tron tiegħi fuq kolonna sħab. Wara l-ħalliq ta' kollox tani ordni u dak li ħalaqni għażel post tal-għarix tiegħi. U għalli tella l-għarix tiegħek f'Ġakob u wiret semek f'Iżrael. Qabel kull żmien fil-bidu ħalaqni u sal-aħħar ta' żmien ma niġix nieqes. Għamilta ta' għaddej quddiem fl-għarix imqaddes u hekk ġejt imqiegħed fit-sod f'Sion. Bl-istess mod qiegħdni nistrieħ fil-belt maħbuba u s-seta tiegħi kienet fuq Ġerusalemm u xenxilt l-eruq tiegħi f'poplu ta' ġieħ f'sem il-mulej il-wirt tiegħu. Ersqu lejja intom li tixtiequni u mtlew bil-frott tiegħi għaliex it-tifkira tiegħi hija aktar ħelwa mill-għasel u s-sem tiegħi minn xhieda għasel. Min jiekol minni jieħdu ġuħ għal aktar u min jixrob minni jieħdu laċċ għal aktar. Min jisma' minni ma jkollux għax jistħi u dawk li jaħdmu bija ma jidimbux. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien fit-tieba tiegħek mulej salvani. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Fik mulej innistken tħallina qatt ninfixel, fil-ġustizzja tiegħek eħlisni, ressaq udintek lejja fittex eħlisni. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Kun blata tal-kenna għalija, fortizza qawwija lis-salvani, tassew blata tiegħi u fortizza tiegħi int, f'ġeħismek mexxini u wassalni. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija, għaliex inti l-ken tiegħi. Fidejk innerħi ruħi, int ħlistni mulej alla veru. It-tieba tiegħek mulej salvani. Jien fik nittama mulej, jien ngħidlek alla tiegħi int fidejk xortija. Eħlisni mill-lit l-dewwa
u min id-dawk li jaħduha kontrija. Fit-tieba Tiba tiegħek tiegħek mulej salvani. kemm kbira t-tieba tiegħek mulej li interfajt għal dawk li jibżgħu minnek. Intħejjejt għal dawk li jafdaw fik quddiem il-bnedmin. Fit-tiba tiegħek mulej salvani. Tieni lezzjoni. Għadhi maħud mill-ittra li nkidbet lil Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bl-ħenoli u bidmuh lil dak li seta' isalvah mill-mewt u ġemm ismuh minħabba l-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Naqraw s-sekwenza f'din l-okkażjoni tal-festa tal-Addolorata. Wieqfa kienet imbikkija l-om ħdem bina fid-dbatija fuq salib imdendel. Ta' din l-om mill-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġeħ mitmuma nifet sejf in-niket. Kemm dbatija f'qalb muġuwa li madwejja li jifnuwa ħasset l-om minn birka. Xweġa ġarbet u xkefrija meta ratu fid-dbatija l-om lil-bina Alla. Qalb kull bniedem tħossa għalija lill-om Kristu u kemm tibkija x'inta f'dil ħsara. Min ma jħossx id-dwejja tagħha x'inta Kristu l-om jilmaħħa f'niket kbir ma bina. Għaddu biet tal-poplu ħati lil Ġesu jiratu jibati taħt is-swad blaħnina. Rat lil bina u baqgħet miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu waqt li ħarġet ruħu. Ommu għajn ta' mħabba lija, ġelni nħoss dik id-dbatija biex jien nibki miegħek. Kebbes f'qalbi nar ta' mħabba, la tħallija qatt tittabba imħabti għal Kristu. Om qaddisa isma talbi, dawk il-pjagi qedli f'qalbi, tibnek Ġesu msallab. Aqsam miegħi di dbatija għal Ġesu li mħabba fija xerret demmu kollu. Ħden Ġesu nibkidnu biti fis-salib nara ħtijieti sakemm ngħix dil-ħajja. Kemm nixtieq nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmuħ tiegħek nissieħeb minn qalbi. Verġni mbirka om qalbina u miegħi din il-ħnina biex nħoss l-indima. Mew Ġesu qedli qudiemi u fuq il-pjagi jkun biss kliemi u l-passjoni tiegħu. Ġelni nħoss il-pjagi fija is-salib u kull dbatija u nissaffa f'demmu. Verġni mbirka jieqaf miegħi f'jum il-ħaq biex fit-tmiem tiegħi fin-nar qatt nintilef. Bis-salib fit-treq wennisni u b'mewt ibnek om ħarisni żommni sħiħ fil-grazzja. Meta jmudda l-ġisem f'qajjar, għamel int li jien nittajjar lejn is-seb tal-ġenna hekk ikun. Id-Djaknu Gabriel Vella, illi din is-sena qiegħed ukoll iservi fil-parroċċja ta' San Ġorġ se jxandra l-Evanġelju. Il-glorja tal-martirju li bla ma mietet ġarbet ħdejn is-salib tal-mulej. Gloria uti fili la Cristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Il-glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien kien hemm wieqef waħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Klejofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu l-maħbub wieqaf ħdejja, qal lill-ommu: Mara, hawn u ibnek. Imbagħad qal lid-dixxieplu: hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek.
Din hija l-istess silta tal-Vanġelu li smajna tixxandar fuq it-suntir tas-Santwarju ta' Pinu 60 ilu fil-preżenza tal-Qdusija tiegħu il-Papa. Nisimgħu immissa r-riflessjoni tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Naħseb li l-Vanġelu li għadna kif smajna faċli ħafna nimmaġinawh. Għax narawh, ma speċjali f'dan iż-żmien, f'ħafna statwi, f'ħafna stampi, f'ħafna pittura, Ġesu imsallab fin-nofs bejn żewġ ħallelejn u taħt is-salib Marija, ommu u Ġwanni, id-dixxiplu li kien iħobb. X'tgħidilna din ix-xena? X'jgħidilna dan il-Vanġelu? Għalfejn il-festa tad-Doluri hi kalamita. Għalfejn għandha l-kapaċità li taqla lil kulħadd. Meta ma kellniex il-Covid fi żmien il-purċissjonijiet, Oliver Friġġieri saħansitra il-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira u l-manifestazzjonijiet li kienu jsiru propju fi żmien id-Diluri kien isejħilhom il-mass meeting ta' Malta, il-meeting il-kbir ta' Malta, għax joħroġ kulħadd. Għalfejn joħroġ kulħadd? Għax kollha kemm aħna għandna sem mitbatija. Kull wieħed u kull waħda minna, anki aħna li qegħdin hawn, id-batija tagħmel parti mill-esperjenza ta' ħajjitna, mill-esperjenza tagħna. U jekk ikollna nħarsu lejn dawn it-tliet personaġġi, lejn Ġesu msallab, lejn Marija u Ġwanni, inkunu nistgħu nidentifikaw iktar lilna nfusna ma' din ix-xena. Ġesu msallab. Dawk fostna li jħossu dbatija fil-ġisem. Dawk fostna li jħossu l-uġieħ. Dawk fostna li jġorru l-mart. Nistgħu nidentifikaw ruħna tranquillament mal-persuna ta' Ġesu. Ġisem imbiċċer, imdemma, imsallab ma' salib. Dawk fostna li għandhom diffikultà fir-relazzjonijiet. Dawk li għandhom problemi ta' bereavement, ta' loss, tlifna lil xi ħadd, jew qegħdin nitilfu lil xi ħadd. Faċli ħafna nidentifikaw ruħna mal-om. Il-mara li qed tara lil bina imut. L-om, il-mara, illi l-rwol speċifiku tagħha u li tiġġenera li tagħti l-ħajja qed tassisti għal dak li mhux suppost tassisti. Qed tassisti għal mewt ta' dak li ġenerat, għal mewt ta' bina. Hemmx dbatija ta' relazzjoni aktar minn dik. Forsi għal esperjenza ta' xi ħadd jew ta' xi wħud minna. Li nassistu, li tassisti għat-tmiem, għat-telfa ta' dak li stinkajt li tħabat biex taraħ jgħix jikber, biex tara fil-ħajja. U qed taraħ jisparixxi fil-mewt. Dawk fostna li jagħmlu pjanijiet u proġetti. Dawk fostna li qegħdin jgħixu is-sensazzjoni ta' falliment fil-ħajja. Dawk li għaddejjin minn depressjoni. Dawk li għaddejjin minn inkwiet. Dawk li l-ħajja issa m'għandix tagħmel sens. Dawk li għandhom diffikultà kbira biex jaraw id-dawl li lien midlam li qegħdin fih. Nistgħu nidentifikaw ruħna tranquillament mal-figura, mal-personaġġ ta' Ġwanni, id-dixxieplu li kien wieqaf ħdejja. Dan ukoll kien ħalla kollox. Kellu ħafna pjanijiet. Ħalla saħansitra x-xogħol tiegħu biex imur wara li mgħallem. U issa sfaxxa kollox fix-xejn. Għandna iċ-ċelebrazzjoni tal-falliment, kemm dak fiżiku, kemm dak relazzjonali, kif ukoll dak individwali personali. Hemm miġbura fuq il-Kalvarju id-batija ta' kulħadd. U għalhekk il-festa tad-Doluri hi kalamita. Għalhekk il-festa tad-Doluri tiġbidna l-koll. Imma ma nistgħux nieqfu aħna fl-identifikazzjoni tad-dolur. Ma nistgħux nieqfu aħna fl-identifikazzjoni tagħna ma' dawn in-nies inkwetati, ma' dawn in-nies batuti, jekk aħna rridu niċċelebraw
il-festa tal-lum. Ma nistgħux nikkuntentaw irwieħna u ngħidu fis-solar ten fuq hemm xi ħadd li għadda wkoll jew li għaddej ukoll minn dak li għaddejna aħna. U lanqas nistgħu nieqfu fl-illużjoni, ippermettu li ngħidha, fl-illużjoni li jekk aħna mmorru ħdejn dan li msallab, ħdejn din ommu fid-tbatija li qed tgħix, ħdejn dan Ġwanni fin-nuqqas ta' sens li għaddej minnu, dawn jistgħu jenuna noħorġu jew ninqalgħu għal kollox mid-tbatija tagħna. Naħseb ikun ftit wisq. Ftit wisq. Jekk aħna ngħixu f'din l-illużjoni, aħna li aħna dixxipli ta' Ġesu. Mela xi trid tgħidilna l-festa tal-lum? Xi trid tgħidilna Marija taħt is-salib ta' bina, Ġesu imsallab, impotenti u Ġwanni ħdejh. X'rid jgħidulna dawn? L-ewwel qabel kollox, xi ħaġa li ma toġobniex, imma r-realtà l-verità mhux dejjem toġobna. It-tbatija tagħmel parti mill-esperjenza tal-ħajja tal-bniedem. Jekk saħansitra tagħmel parti mill-esperjenza ta' Alla, Alla magħmul bniedem. Mela din it-tbatija fl-estremitajiet kollha tagħha tagħmel parti mill-esperjenza tiegħi, mill-esperjenza tiegħek, mill-esperjenza ta' kulħadd. U kull bniedem, kull wieħed u kull waħda minna li ninsabu waw, kull bniedem li jeżisti fid-dinja se jasal mument li jgħid jien ma niflaħx iktar. Forsi ta' min wasal qabel, ta' min bħalissa u ta' min jasal iktar tard. Ta' min idum u jtul fi żmien u fi snin u ta' min ikun qasir imma profond u tqejl fl-intensità. Ma kull bniedem bħal Ġesu fuq is-salib, bħal Marija, bħal Ġwanni, rridu naslu għal mument f'ħajjitna fejn ngħidu ma niflaħx aktar. Allura għalfejn qegħdin hawn aħna. X'inhi t-tama tagħna? Ġesu imsallab, Marija fid-tbatija tagħha, Ġwanni, qegħdin jgħixu biss parti mill-esperjenza umana. Il-Vanġelu jallimna li jitbatija hi biss naħħa waħda tal-esperjenza umana. Id-batija li qegħdin niċċelebraw il-lejla mejxajr biss l-uġieħ tal-ħlas ta' dik il-mara illi ma tistax tara, li mhix tara, għadha mhix tara, għadha mhix kapaċi tara il-wilt, il-frott ta' tbatija tagħha. Il-parti li qegħdin niċċelebraw illum, il-biċċa li qegħdin naraw illum, hija sempliċiment it-taħsir, l-ikraħ ta' dik iż-żerrija li tintefa' fl-art, l-intina, ir-riħa tinten ta' dik iż-żerrija li tintefa' fl-art, imma li l-qudiem qattati ħafna frott. U din hi t-tama tal-Vanġelu, illi wara kull dbatija, wara kull esperjenza negattiva, almenu dawk l-esperjenzi li fajnejna nqisuhom negattivi, qed timbet, qed titwielet ħajja ġdida. Din hija t-tama li jagħtina Ġesu, it-tama tal-Vanġelu, it-tama li kull wieħed u kull waħda minnha inġarbu fil-ħajja tagħna. Il-bieraħ kont qiegħed għand familja li għaddejja minn problemi, minn diffikultajiet, għaddejja minn mart. U r-raġel dar fuqi u qalli minkejja l-inkwiet tal-mart li għandna jiena norqod kull jum, norqod kull lejl, ma norqodx li kieku jkolli xi ngħid ma' marti. Ma norqodx li kieku id-batija inħalluha minn flok ta' qadna tifridna. U l-Vanġelu tal-lum jatina waħda mill-attitudnijiet l-iktar importanti li aħna l-bnedmin għandna bżonn biex naffrontaw id-batija. Ġesu minn fuq is-salib, l-attur prinċipali ta' din ix-xena, idur fuq ommu, fuq Marija u jgħidilha ara ibnek. Imbagħad idur fuq id-dixxifru l-maħbub u jgħidlu ara ommok. Fil-kuntest ta' dak li qalilna l-Papa nhar is-Sibt li għadda f'Tapinu. Uħut minnkom kontu hemm u allura tiftakru x'qalilna. Id-batija
tista' tkun l-okkażjoni biex aħna ninaqdu nintrabtu fl-imkien. Id-dbatija tista' ssaħħaħna fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Anzi, għandha da propju dan l-iskop li taqadna fl-imkien biex naffrontawha fl-imkien. Però ħafna drabi sfortunatament jiġri li id-dbatija s-salib minn flok jaqqadna ibedna minn xulxejn. Minn flok jaqqadna iġellidna ma' xulxejn. U allura l-lejla jekk qed niċċelebraw dawn it-tlet personaġġi li Ġesu sallab lil Marija u lil Ġwanni, jekk qed niċċelebraw id-dulur il-lejla, irridu niċċelebraw, irridu nġeddu x-xewqa tagħna kollha kemm aħna, li ninaqdu taħt is-salib, li nintrabtu fl-imkien taħt is-salib. U mhux inħallu s-salib kultant isir il-motej fil-kawża tal-firda ta' bejnietna. Kemm familji jitkissru minħabba diffikultajiet ta' mart jew diffikultajiet oħra tal-ulied. Kemm aħwa ma jibqgħux jiftehmu minħabba diffikultà ta' mart ta' wieħed jew ta' tnejn il-ġenituri. Jew ma nħallowx is-salib isir għajn ta' firda. Imma bil-maqlub niċċelebraw id-dbatija propju fl-imkien bħala għajn ta' għaqda, għajn ta' rabta ma' xulxejn. Il-Kalvarju jatina wkoll modi ta' kif aħna nistgħu inkomplu mad-dbatija tagħna. Kif nittekiljaw, kif naffrontaw id-dbatija tagħna. Interessanti għax San Ġwan fl-Evanġelju tiegħu, il-Vanġelu li qrajna, jgħidilna b'mod sempliċi ħafna li taħt is-salib m'hemmx paroli. Taħt is-salib wieħed ma jistax joqgħod jitħaddet jew joqgħod isib spjegazzjoni jew jikkonsla bil-kliem. Imma taħt is-salib sempliċiment toqgħod. Kien hemm wieqfa, kien hemm qiegħda taħt is-salib ta' Ġesu ommu. Kien hemm wieqaf, kien hemm qiegħed Ġwanni. Taħt is-salib toqgħod. M'hemmx mod ieħor, m'hemmx tagħmel taħt is-salib. Xi fisser dan? Toqgħod taħt is-salib. Toqgħod taħt is-salib ifisser l-importanza tal-preżenza tiegħi, tal-preżenza tiegħek, tal-preżenza tagħna ħdejn il-persuna li qed bati. M'hemmx għalfejn titkellem, m'hemmx għalfejn tispjega. Ħafna drabi aħna nippruvaw insibu raġuni jew nispjegaw mhux tant biex insabru l-persuna, imma biex dik il-preżenza tagħna tibda tagħmel sens. Ħafna drabi nindunaw illi qudiem id-dbatija m'hemmx tgħid, m'hemmx tagħmel. U dan hu li għallimna l-Vanġelu tal-lum. Ħdejn id-dbatija sempliċiment, ħafna drabi rridu sempliċiment noqogħdu. Noqogħdu wieqfa, tkun preżenti, qiegħed jien qiegħed ħdejk. Dik il-preżenza tagħmel differenza kbira fil-ħajja ta' min qiegħed ibati. Kemm jekk tkun dbatija tal-ġisem, kemm jekk tkun dbatija ta' relazzjonijiet, kif ukoll jekk tkun dbatija tal-moħħ u tal-qalb. Li aħna nkunu hemm, li inti toqgħod, li tkun preżenti, dan jallimna l-Vanġelu illi għadna kif smajna. Imma wkoll id-dbatija hija verament lajn ta' ħajja ġdida. Jekk ikollna nieqfu nirriflettu ftit fuq dawn it-tliet personaġġi, nindunaw li din id-dbatija waslet li tlieta li huma għal sitwazzjoni ġdida ta' ħajja. Marija. Interessanti l-ġest ta' Marija. Marija li kienet qiegħda titlef lil-bina. Titlef parti minna. Aħna nistgħu nirreaġixxu jew billi niftakru fil-passat biex ma ngħidx neħlu mal-passat. Kemm minna biex neħlu mal-passat inżommu tifkirijiet bħalli kieku l-persuna li għaddiet, il-persuna li marret li mietet għadha magħna. Kemm minna ma nkunux iridu nagħmlu il-pass biex nimxu l-qudiem u naċċettaw ir-realtà tat-telfa. Kemm minna neħlu bħalli kieku dik it-telfa hija friska qed issir issa. Jew għadha ma saritx u se ssir dalwaqt.
kemm minna. Marija tallimna b'mod ċar, pass il qudiem qed tara lil bina li qed jintemm qudiema. Imma timla lil qalba biex bil-maternità tagħha issa mhux iktar ta' bina naturali, imma tal-ulied kollha. Interessanti dan il-passaġġ li tagħmel Marija fil-fejqan tagħha, fil-ħruġ tagħha, mit-telfa, mid-dwejjaq tat-telfa, mid-dbatija tat-telfa. Kemm minna neħlu fir-riġidità tagħna, fir-ras jibsa tagħna, u ma nagħmlux dak il-pass importanti l qudiem biex nibqgħu iwa niltaqgħu ma dik il-persuna li tlifna imma f'persuni oħra, b'modi differenti, b'modi ġodda. Kemm tagħtihulna dan bil-qawwa Marija fix-xena tal-Vanġelu tal-lum. Ara ibnek, issa jien se nitlaq semmur, ibnek huwa Ġwanni u lidek huma l-bnedmin kollha fih. L-istess Ġwanni, il-pjanijiet u l-proġetti tiegħu kollha kemm huma falluti. Imma kieku Ġwanni baqa' jsostni u jsabbat saqajh u jgħid le, jien rid inkun fuq il-lemenja u fuq ix-xelluk ta' Ġesu, kif kienet talbet ommu u Ġagbu ftit ġranet jew ftit xhur qabel. Kieku qed isabbat saqajh u jgħid le, dan il-pjan tiegħi. Imma Ġwanni kien kapaċi ikun flessibbli. Interessanti dawn l-attitudnijiet tal-personaġġi tal-Vanġelu illi għalmuna kif għandna nittekiljaw, kif għandna naffrontaw il-momenti jibsa ta' ħajjitna. Imma nduru kemm induru fil-ħajja, qatt jasal il-mument tal-mewt bħalma wasal għal Ġesu. U anki hawn, u hawn hu l-kobor tal-fidi tagħna, il-kobor tal-Kristjaneżmu. Anki hawn, il-mewt ta' Ġesu ma kienieċ ċajr dak li kien qalu f'kapitlu 12 tal-Vanġelu ta' San Ġwan. Il-ħabba tal-qam li taqgħu tmut. Jekk il-ħabba tal-qam ma taqax fl-art, ma tmutx, tibqa' weħda. Imma jekk tmut, tagħmel ħafna frott. Il-mewt wara l-mewt ta' Ġesu, il-mewt ta' kull bniedem anke il-mewt tagħna, mejxajr it-twelid ġdejd. Din id-dinja mejxajr il-ġuf li jwellidna. U bħalma meta konna fil-ġuf ta' omna, konna mwerurejn, ma ridniex noħorġu minn hemm, għax konna sew u ma nafux xemm barra, imma fl-istess waqt ma stajniex nibqgħu għax iż-żmien kien wasal, hekk ukoll jiġri għal kull wieħed u kull waħda minna f'din il-ħajja. Se jasal il-mument meta rridu nibqgħu hawn, imma ma nistgħux. Nibżgħu noħorġu minn dan il-ġuf, minn din id-dinja, għax bid-batija u bid-diffikultajiet u d-difetti kollha li fija, ninsabu ħażin jew tajjeb komdi u ma nafux ġej għalina. Il-mulej permezz tal-Vanġelu tal-lum qed jitlobna dan l-att ta' riskju, dan l-att ta' fiduċja. U qed jgħidilna bħalma meta ħriġna mill-ġuf tal-om, sibna dinja li tilqana, anki jekk bżajna, anki jekk bkejna. Fil-mument tat-twelid tagħna d-dinja l-ġdida, anki jekk nibżgħu u anki jekk nibqgħu, anki jekk nibku, hemm xi ħadd li jistennina. U hemmhekk smajna l-omelija tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma, omelija li ffokat fuq id-batija li b'xi mod hija wkoll ippersonifikata fil-figura elokwenti ta' Marija Addolorata taħt is-salib ta' bina. Misteru li se nibdew nikkontemplaw bil-mod il-mod jum wara ieħor f'din il-ġimgħa imqazza, din il-ġimgħa l-kbira li sejrin niċċelebraw flimkien. Infakru din hija xandira mill-Pjazza Indipendenza fil-Belt Victoria Għawdex. Flimkien li tagħna lill-ommu, li tagħna lill-ibnu fuq kollox biex jagħti sinifikat mhux biss lil ħajja ma wkoll il-mewt. Ejjew nresqu t-talbiet u x-xewqat tagħna. Mulej Ġesu, inti rid li ommok Marija tieqaf ħdejn is-salib u tbati miegħek. Għad il-Knisja tiegħek fid-dinja li tissieħeb miegħek fid-batijiet tal-passjoni tiegħek sabiex miegħek ukoll ikollha sehem fil-glorja tal-qawmien għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Mulej Ġesu, inti rid li ommok Marija ħdejn is-salib iġġarrab weġġat kbar f'qalba tarak vittma tal-kefrija tal-bnedmin
eħles mill-kefrija u minn kull xorta ta' violenza tan bnedmin li qed ibatu fid-dinja għal ġustizzja u l-verità nitolbu. U lej Ġesu inti rid li Ommok Marija iġġarrab dwejja kbar tarak imsalla pinħabba dnubiet il-bnedmin għandna l-qlub il-midin binħutna sabiex iqumu mill-miżerja li fija jinsabu u jersqu lejk niedma u sobina jitolbuk maħfra u ħniena nitolbu. U lej Ġesu inti rid li Ommok Marija wara t-tiġrib għal-passjoni tiegħek iġġarrab ferħ kbir tarak imqajjem mill-imwiet għajjem għall-lejla ta' dejjem il-membri ta' din il-fratellanza ta' Marija d-Dolorata u l-ħutna l-mejtin li tul ħajjithom fid-dinja issibu ma' Ommok Marija fid-duludi tagħha nitolbu. L-aħħar net mulej Ġesu, inti rid li Ommok Marija tkun ħdejk inti u tbati u tmur fuq is-salib għall-fidwa tagħna, ħalli tkun magħna bħala Omm l-aktar ħanina fit-tiġrib u l-hemm kollu li ġie fuqna matul ħajjitna f'din id-dinja nitolbu. Ismaħna nitolbuk mulej. Iskiet ta' qalbna kull wieħed u kull waħda minna jiftakar fit-batija tiegħu. Ma tantx ridu biex niftakru fit-batija li għandna. U nitolbu dawl mingħand il-mulej fuq it-batija tagħna. Nitolbuh jagħtina dawl jagħtina qawwa biex naffrontawha skont ir-rida tiegħu fis-skiet. Inroddulek ħajr mis-sier qaddejs għaliex inti wetna li tatina mhux biss dak li rridu dak li nixtiequ, ma fuq kollox tatina dak li għandna bżonn. Tatina li narfu fir-rigali l-kbir l-istess ibnek Ġesu, lotja sħiħa u kbira tal-imħabba li inti għandek għalina. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien mal-kor, bil-kor tal-kant li tajnikom inkantaw flimkien il-numru 2, number 2, kolni kemm jien. Infakrukom illi dinija xandira diretta minn Pjazza Indipendenza, il-Belt Victoria u il-Knisja ta' San Ġagbu fejn qed tiġi ċelebrata mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma bis-sem tal-membri tal-komunitajiet parrokjali tal-Katedral u ta' San Ġorġ iċ-ċelebrazzjoni ta' tifkira devozzjonali ta' Marija Addolorata propju ġimgħa qabel il-ġimgħa il-kbira. Il-kor Dioċesan ta' Żgħażagħ qiegħed janima din iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa b'kant
li kompli daħħalna wkoll fl-ispirtu ta' dan iż-żmien qaddis tar-Randan issa li qed noqorbu iktar lejn il-ġimgħa mqazza. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifħiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti tagħna u bdilhom fil-misteru tas-salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bil-imħabba ta' Marija Omm il-Knisja nitħeġġu biex jistħoqilna nissieħbu dejjem aktar magħha fl-opra tal-fidwa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Umija, koll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xi. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġita lina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajja. Infaħruk, inberkuk, waqt li qed nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija. Bil-qalb la teba ilaqet il-verb tiegħek u stħoqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' Verġni. Tat li d-dinja l dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wrieda l-bnedmin kollha imnislina l-ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli jew magħhom kienet tistenna l-miġja tal-Ispirtu mwiet u bekk saret xbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' Omm tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej bis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu blajda. Atis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, issewitu l-art mimlija bil-glorja tal-mulej. Osanna, Osanna, Osanna fil-oli tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna fil-oli tas-sema. Imbirek minutat li ġej, fisem il-mulej. Osanna, Osanna, Osanna fil-oli tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna fil-oli tas-sema. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs ratti l-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int o Salvatur tad-dinja għax bis-salib il-qawmin tiegħek inti fdejtna.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Takar mulej fi knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha u taf l-imħabba li kien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Iskfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, il-mejtin kollha daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Martri u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Naħseb waħda mill-iktar affarijiet diffiċli fil-ħajja li ngħidulu jkun li trid int. Fid-tbatija ħafna drabi ngħidulu ikun li rrid jien, jew għamel kif qed ngħidlek jien, jew kif nixtieq jien. Ħafna drabi l-miraklu l-kbir ma jkunx dak li Alla jagħmel dak li rridu aħna. Imma l-miraklu ikbar, il-kbirnet huwa meta aħna naċċettaw rida ta' Alla lina. Mhux faċli. Imma Alla ma jitrattanix ta' bejbies ta' tfal żgħar. Jittrattana ta' persuni adulti, persuni intelligenti, persuni brieda, persuni li kapaċi jiddeċidu. Ew induru lejh, u anki jekk forsi bid-batija, inkantaw fl-imkienu ngħidulu ikun li trid int. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnuk u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U mija. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħollix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. F'dan il-moment aziz ta' tqarbin imqaddes niftakru wkoll fikom eżies morda, anzjani, persuni li għal xi raġuni jew oħra ma stajtux tkunu maquda magħna hawnhekk fiżikament, imma grazzi għal mezzi tal-komunikazzjoni soċjali tinsabu wkoll maquda magħna f'din ix-xandira b'mod spiritwali. Ejjew nagħmlu minn qalb it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Numru 1 ngħixu l-kelma. Fuq il-karti tal-kant. Numru 1. We
ħanċelebraw f'din il-qoddisa tal-tifkira devozzjonali tad-Duluri flimkien ma' Monsinjur Isqof Anton Tewma. Naraw ukoll ir-rettur ta' din il-Knisja ta' San Ġagbu, Monsinjur George Borch, kif ukoll l-Arċipriet tal-Parroċċa ta' San George, waħda miż-żewġ parroċċi fil-Belt Victoria, Monsinjur Joseph Kurmi. Din il-qoddisa tradizzjonalment hija l-unika okkażjoni fis-sena li tiġbor flimkien f'komunità waħda, f'ċelebrazzjoni waħda, li żewġ komunitajiet parrokjali hawnhekk fil-Belt tal-Gżira Awċija, il-komunità parrokjali tal-Katedral u l-komunità parrokjali ta' San George. U sa minn żminijiet imbeda mhux ħażin iċċelebra l-Isqof Djoċesan hawnhekk fil-Belt Victoria wkoll tinsab ftit tal-pass il-bot il-Kurja Djoċesana, l-Kurja illi minna Monsinjur Isqof flimkien mal-kollaboraturi tiegħu iwettqu il-Ministeru tal-Amministrazzjoni ta' Djoċesi. Nagħlqu din l-okkażjoni sabiħa u għażiża tal-lejja bil-barka sagramentali mill-Isqof. Nitolbu. Issa li tqarbilna bir-ran tal-fidwa u tal-ħajja, miċ-ċokontana nitolbuk mulej li l-Knisja tiegħek bl-għajnuna ta' Marija Verġni Wom tallem il-bxara tajba lil ġnus kollha u timla l-art kollha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Amen. Ejjew inħejju ruħna issa wkoll sabiex nirċievu il-barka ta' Ġesu Ewkaristija. Ġesu li jingħata lina fuq is-salib imma jibqa' magħna preżenti ħaj b'ġismu u b'demmu fl-Ewkaristija. Naturawk ja ħobs tas-sema. Qudiemek mulej Ġesu, nixtiequ nofrulek id-batija tagħna, is-salib tagħna, il-problema li għaddejjin minna bħalissa. Għatina li jkollna fiduċja fik. Għatina li nemmnu li l-imħabba tiegħek jikbar mis-salib li qegħdin inġorru. Għatina li nitilqu fidejk xi ftit mill-ħsibijiet, mill-inkwiet, mit-tensjonijiet li ngħaddu minnhom, mod speċjali minħabba l-inċertezzi li jġib miegħu is-salib. Għatina fiduċja sħiħa fik kif kellha ommok Marija li kienet wieqfa, ma kienx battuta, kienet wieqfa taħt is-salib.
bitna l-fuq it-tin, il-Ispiritu li ġejlina, għajru kol xejn għazkin. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Issa nitolbu il-barka tal-mulej. Mulej Ġesu, illi minn fuq is-salib fil-misteru tal-fidwa ġeddit għal kollox u wettaq tal-dejjem l-għotja tiegħek fl-Ewkaristija. Ġeddet lill-Knisja l-istess kif int wellitta bid-dem tiegħek imxerret u mċarċar fuq is-salib u permezz ta' Marija Ommok ġeddet il-fidi tagħna, dik il-fidi li hija laqet bħala l-ewwel dixxieplu. Berikna Mulej Ġesu. Birek Alla, birek l-isem imqaddes tiegħu, birek Ġesu Kristu, veru Alla u veru birek l-isem ta' Ġesu, birek l-qalb imqadsa tiegħu, birek id-dem għażiż tiegħu, birek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, birek l-Ispiritu Santu Paraklitu, birek għal-birom Talla Marija Sanktissima, għazza mokolata konċezzjoni taħħa, birek it-tloħ glorjuż taħħa fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, birek San Giuseppe Arus kassismu taħħa, u birek Alla fl-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħu. Kantaw flimkien. Oċus kolla, sermu li kolla, għax kira jitu ritu għana, trebet il-murejtu għal-tejjen. Gloria il-missiru l-liben, u l-Ispiritu Santu, jibkim il-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Sima Maria, il-grazzja mia, il-mulej bien, il-mirta inti fossi nisa, birek il-frotta ġufijek Ġesu. Għandisa Maria Omala, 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 il-kapani għamiti bihi, issa fissija tal-mewta. Amen. Għantaw flimkien il-numru 3 li bjanal u din l-okkazjon tal-lejla, li ringrazzjawkom li kontu mana, li l-għajtu l-istadina tana, grazzi u koll l-onorevoli li jinaħat mana fil-okkazjoni, nishtiqulkom ġima għaddisa bitmim taħħa ta' Kristu u r-xost, il-lejl it-tajjeb. Wieqfa kienet imbikkija l-om ħdem bina fit-tbatija fuq salib imdendel. Ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak l-imrar bluġieħ mitmuma nifet sejf in-niket. Inkomplu li kontemplaw il-misteru ta' Marija Dolorata e kif nitħlu fil-ġimgħa imqazza. U minn Pjazza Indipendenza, it-tok ta' Għawdex, aħna inħallukom dan il-kant sabiħ tal-kor diċesan ta' Zazax, Marija mill-Mart ħarisna. Waqt li nfakrukom illi għada il-lezzjon divina illi kull nar ta' Sebt l-isqof ta' Għawdex imexxi mill-Knisja tar-Rajiet Tajjeb f'Taċċawla sejra tixxandar fit-8 ta' filgħaxija u mhux fis-7 bħal ġimgħat li għaddew. Natukom il-lejla tajba. Ante